insejjer il-bord se jkolli mur jiena bil-mod iżda lilek ma ninsa qatt inħobbok jien nibqa' għal dejjem inbik ma lilek qed narak kien qed ninkwetak iżda bla ma rrid ikolli mmur għal dejjem. Issa wasal il-mument għalkemm bik mija jien kuntent waslet is-sija sar il-ħin u kontra qalbi kolli nitlaq iżda għalkemm sejjer jien illum f'qalbi inti tkun u imħabti għalik tibqa' l-istess għal dejjem. Iva se jkolli nħallik iżda nibqa' niftakar fik għalkemm ħajti waslet fit-tmiem fruħi tibqa' saltan dejjem f'ħajti inti lili ħabbejt miegħek ħadtu bkejt wasal issa tmiem se jkolli mmur għal dejjem. Issa qed inħossni nirtob saħħti qiegħda tonqos bil-mod tieni jdejk qabel immur ħalli nħossok għall-aħħar darba prova kun soda u tibżax qalbek leda ddax fis-sema inkun nitlob għalik għal dejjem sakemm intu kol tkun ħdejja hemm għal dejjem.